Tkompli l-botta u risposta bejn l-Ermolta u l-Union li tirrappreżenta l-bdoti l-Alpa. Din hekk kif issa il-kumpanija takkuża lill-Alpa li d-dewmien fit-titjiriet li kellna fl-aħħar xhur kien tort tagħhom. L-Ermolta sostniet fi stqarrija li l-bdoti jorew nuqqas ta' flessibilità. Dan intqal wara li 24 siegħa qabel l-Alpa kienet qalet li jeżisti nuqqas ta' bdoti u jekk l-Ermolta trid takkomoda r-rotot kollha li ħolhom bihom il-Ministru Konrad Mizzi dan ma jistax isir. Interessanti l-fatt li fl-istqarrija tagħha l-Ermalta ma tagħmel l-ebda referenza għal każ tal-bdot li ġie sospiż skont il-Union bla raġuni. Fil-fatt, fil-jum ta' qabel l-Alpa kienet qalet il-management tal-Ermolta kien wettaq abbuż fuq wieħed mill-piloti u li huma mhux se jittolleraw dan l-abbuż. Każ illi dwaru hemm ukoll kwistjoni pendenti l-qorti bejn l-istess Alpa u l-Ermolta. Din il-ġimgħa il-qorti laqet mandat ta' inibizzjoni u resqet l-Ermolta kontra l-bdoti. L-Alpa talbet li jitkeċċa min ħadd deċiżjoni li jissospendi lil dan il-pilota bla ebda raġuni. Għal dan l-Ermolta għadha ma weġbitx.